Fost il-fatturi li qed iwasslu biex anzjani jkunu fost dawk l-aktar milquta mill-esklużjoni soċjali u l-faqar hemm il-fatt li ħafna mhux qed ikollhom aċċess għal servizzi bażiċi u huma nieqsa minn kuntatt u relazzjonijiet ma' persuni oħra. Dan ħareġ minn studju ppreżentat minn Marvin Formosa, lecturer tal-ġerontoloġija fl-Università ta' Malta, li juru wkoll kif sas-sena 2025 din il-faxxa tal-popolazzjoni se tikber għal aktar minn 26%. Għandna bżonn immedjatament b'ċertu urġenza policy speċifikament tiffoka fuq l-anzjani, l-opinjoni tiegħi, li l-fatt li m'għandniex policy għall-anzjani hija parti mill-problema, però tista' tkun parti mis-soluzzjoni. Andrew Azzopardi, lecturer tal-istudji fil-komunità u żgħażagħ, jitkellem dwar il-bżonn ta' kooperazzjoni bejn l-Istat u l-organizzazzjonijiet volontarji biex jiġu milħuqa dawk f'riskju. L-Istat hemm bżonn, il-Gvern hemm bżonn, l-istrutturi soċjali għandhom bżonn jirrealizzaw li dawn mhumiex il-kontra tagħhom imma dawn huma partners tagħhom u naħseb din hija mind shift li rridu nagħmlu ċaqliqa fil-ħsieb tagħna rridu nagħmlu biex nassiguraw ruħna li l-għaqdiet volontarji jkunu mezz, ikunu bastun biex l-Istat ikompli jagħti s-servizzi u fost kollox ejjew ma nagħlqux għajnejna. Bħala chairperson tal-Kunsill Xjentifiku tal-Fondazzjoni Ideat, Joe Gerada enfasizza fatturi li waslu għal povertà u l-esklużjoni soċjali, fosthom prinċipji demokratiċi adottati f'pajjiżna u interessi ekonomiċi. Tkellem dwar ir-rwol importanti li għandhom għaqdiet non-governattivi. L-istrutturi fil-livell lokali, dak li huma l-NGO speċjalment u l-Kunsill Lokali, għandhom rol tajba ħafna biex jidentifikaw in-nies li jistgħu jaqtaw lura. U qegħdin ngħidu li dawn qatt m'għandhomx is-saħħa biżżejjed finanzjarja u mod ieħor ukoll anke xi kultant anke b'sapport mill-istituzzjonijiet ċentrali biex jilħqu lil dawn in-nies ħalli nevitaw milli xi ħadd jiġi emarġinizzat, dak li jgħidu jkunu socially excluded. Bħala chairperson ta' Fondazzjoni Ideat Aaron Farrugia jgħid li lan ta' din il-konferenza kien li jiġu esplorati suġġetti ġodda relatati mal-esklużjoni soċjali u l-faqar f'pajjiżna. Ħaresna lejn areas li tal-lum ma ġewx indirizzati. Nagħmlu bħala fondazzjoni progressiva li l-ixxu tal-faqar f'pajjiżna għandu jiġi indirizzat sew anke għaliex ħafna huma l-familji Maltin u Għawċin li qed jgħixu dawn ir-realtajiet iżda jibżgħu jitkellmu u juru l-kondizzjonijiet li qed jgħixu llum il-ġurnata fihom.